Il-kap tal-Partit Nazjonalista Bernard Grek għam zjara fi ċentru tal-Karitas f'tal-Ibwar li joffri kura għall-adolosċenti li nħakmu mill vizzju ta' droga jew tal-alkohol. Matul din il l-ħaddima tal-Karitas spiegaw li għaw numru sostanzjali ta' adolosċenti saħan sitra mill età ta' 12 sena li nħakmu mill vizzju ta' droga jew tal-alkohol. Dan il-ċentru joffri program adattat sabiex wieħed ikun jistajiex ħajja sana hilsa mill vizzji F'kumenti Bernard Greg sostna li f'dan iċ-ċentru qed isir xogħol kbir fil-waqt li saħaq li jeħtieġ li jkompli jingħata għarfien dwar il-ħsara li tagħmel id-droga. Qed isir xogħol kbir hawnhekk fejn uh, bi proġettu, u bi programmi uh, speċifiċi qed in jgħinu liż-żaża biex propju jaffrontaw uh, dawn id-diffikultajiet u anke jimxu l ma tkellimna fuq l-importanza anka tan-narrattiva pubblika f'dak li jidħol jirigwarda il-sustanzi għalix il-ridu kan prevjenu biex nejnu l-izzazah taħna għanki b mod ġenerali jifmu il-li sustanzi varji fil-realta jamlu xsara l-persuna. Apparti minnek Bernard Grek għalli fi proġetti u programmi bħal dawn toħro ċaktar l-importanza ta' politika li s-sib u għalġit ta' kullħat. Tifem kem il-politika u il l-politiċi għanna responsabilita illi nil-leġizlaw bil-aqal, nil-leġizlaw b-konsultazzjoni ta' veru u għanki narfu illi il-valuri li rridu l soċjetà soċieta tkun mibnija fuqom inkun għedin riflettu għom fil-liġiet inkun għedin n-meċċu l-qoddim imma u fuq il-policies illi inkun għedin n F'diskussjoni li kellu mal-impiegati u l-uffiċjali tal-Karitas u ma tkellmu ma' Bernard Gregg dwar uħut mill kazijiet li kellhom f'dan il ċentru fejn spiegħaw li huma biskwart tal-adolosċenti li jiġu minn jeddhom għall-kura bil-kumplament iġibuhom il-membri tal-familja. Dan apparti li rakkuntaw każ partikolari fejn individwu spiċċa mexa mill-Lemkast sa tal biex ifittex l-għajnuna minn jeddu storja li żgur għalliet impatt fuq dawk prezenti. Spjegaw ukoll li joffru programmi differenti fostom servizzi residenziali u għaleg dan ifisser fisser li juħut mill-adolosċenti jiexu emmek u jgħatu kontribut fl-affarijiet li jridu jisiru bħal tisir u tindif dan apparti li jkomplu bit taħħom u jinkoragġuħom ikunu aktar attivi. Prezentament jem sidżaza li jgħati jibbenefikaw minn dan is servizzi residenziali fil waqt li jem 37 persuna oħra li jgħati jihdu servizzi ta' terapija fl-imkien mal-familja u 47 persuni oħra li qed jattendu għal sessjonijiet ta' terapija. Għal din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek akkumpanjat mix-Shadow Ministers Bernice Bonello u Graziella Galja.